Fej bażikament Luisa u nisa oħrajn tajjeb inaqdu magħna għal sitt ġimgħat intensivi fejn fih l-iskop kien li ħarbu x-xaħam l-Tonja u kien hemm anke nutritionist li kien qed jgħidilkom naqra dak li qed jieklu li tom qed tilgħu x'intom tagħmlu u kellna programm insomma holistiku kellna naqra guest speakers jgħiduna fuq affarijiet differenti u bġejna minn hemmhekk. Qabel xejn Luisa nibdew minn qabel. X'waslet inti biex forsi tellaj ċertu minn qabel? Overeating, xogħol qiegħda, office work, exercise ma tagħmel xejn, tension binge eating. Ġifieri meta kont isek qed tħossok inti li forsi jew bin-nervi ma nafx tkun nibda l-likel. U dak kien wassallek għall-weight. Qed nifhem. Imbagħad kollha jkun tal-viċin. X'waslek biex tgħid isma' wasal iż-żmien li nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Ma stax nibqa' sejra kif kont sejra. Ħaġa nħossni naqta' nifsi, nżel naqfel il-lat, naqta' nifsi. Ġifieri kif kont inti dwar bażikament kif kont qed taġixxi, kif kont qed tħoss. Nħossni healthy. Rid nieqaf x'imkien għax ma Ġifieri ħassejt li ma tagħmilx xi ħaġa aktar iktar lura. Qed nifhem. Semmejt li forsi qabel ma bdejna il-kwistjoni ta' dejra x'ma tax kien jogħġbok fid-dejra Luisa. Fatt li tellajt il-weight. U li ma bodi parti li ma bodi parti li ħassejt li affettwak. Kullu kien, naqra kullu kien. U forsi ta' madwarek jekk kienu xi kummentaw lek xi ħaġa. Forsi tirrigwardaw għalih, forsi kienu jitħassbu. X'kien qisu l-ambjent ta' madwarek? Il-weight huwa sensitive subject. Allura kemm jista' jkun kont nipprova nevita li jkellmuni fuq hekk. Ġisbat kien xi ħaġa żejjed. Konxja tagħha. Once il-imbagħad inti rajt ir-riklam jew irċevejt xi x'waslek biex tgħid isma' għal nagħmel xi ħaġa. Ma stax nibqa' sejra kif kont sejra, rid nibda minn x'imkien. Sitt rajt advert fuq Facebook u għad ħanmur. Ġejt bukjar ta' appointment għax minna li kont se nibda u ġew ġejt insertajt klass u xorta ma tajx qalbi li ġejt ġurnata ħażina, xorta rġajt għatterġa'. Ġifieri ġejt ieħor u ma nerġajt ġejt tajjeb tassew. Meta ma nidil il-programm, x'bidliet bdejt tħoss li qed jiġru fik qabel xejn. Mela le, meta bdejt il-programm, x'tip ta' bidliet kont qed nesperjenza? Xi kont qed tħoss differenti, jew forsi x'kont qed tara differenti meta bdejt il-programm. Il-training li tibħossni iktar manual ġranet, iktar id-dja straight. Dejt nitlef il-pis mill-ewwel, għax fl-ewwel ġimgħa inżied ħafna. Speċi iktar tagħti kuraġġ li nibqa' sejra. Ġifieri tagħmel li kien ċertu water retention. Li apparti naqasna fik mix-xahab fl-ewwel ġimgħa, però qisu kien hemm ċertu water retention li neħħejtu wkoll. Allura qisu kien jgħidlek fuq il-viżit fil-terza wara. Fl-ewwel ġimgħa inżied 6 qatt ma kienet dejjem inżdied u inżied ma mhux hekk. Lasċajna ħafna ilma forsi żejjed interessanti. Iktar ma bdew jgħaddu s-siġġimat, jew l-aħħar tas-siġġimat. X'tip ta' bidliet imbagħad kont qed tinnota u dawn l-istess bidliet dew jinutaw n-nisa madwarek. Ħaġa ħafna. Jikkummentaw li tidher li qed tonqos il-qasejra ta' tixqalbek, il-faħlina li toppost li tkoll f'wejjeġ iżgħar, dejn toppost li mafrut tal-koda, f'kollox anke advice, il-fatt li anke training weights nerfa' iktar challenge myself biex ngħid ħanżid weights. Maġġa, dik hija riċetta li nibqgħu nisu li kont qed nagħmlu xi għafejn inti tibqa' tagħmel l-istess weight, l-intensità ma tantx nagħmlu progress. Għal dawk li nista' qed jaraw.
u li probabbilment qed jagħmlu kuraġġ kbir fik. Tajjeb anke forsi jaraw dak kif tgħid u dak kif intillu qed taraw qed jaraw quddiemhom hawnhekk. X'tagħmilhom bħala x'messaġġ tagħtihom inti? X'ħadd tgħidilhom fuq dawn il-nofsijat li għandna, fuq l-accountability tal-nutrition, fejn il-nutrition issegwikom u l-programm in ġenerali fejn anke kien hemm guest speakers. X'tajt dak li qed jarana li forsi qed jitħajjel jinbidel magħna. Fil-bidu meta sirt naf li 30 minutes għad 30 minutes biss, imma 30 minutes of intensive training li huwa effettiv ħafna tajjeb. Hija xi ħaġa li I look forward with every day li niġi nofsija biss. Għax tejkwita, forsi tisbidilha l-atmosfera kif tkun, għax ħafna nies li qed jarawna li ma ġari ma interessat li ma ġibitiet. Imma forsi pruvaw ħafna dija, pruvaw ħafna exercises għal jekk pruvaw xi exercise. Pruvaw ħafna pilloli, ħafna shakes. X'inhu l-appell tiegħek għalihom? Għalfejn forsi tal-programm huwa differenti. Tipo l-ħetti, Okay. ċerti l-exercise jgħin ħafna wkoll nifdaħħa. Bindoli ma nfusomhom. Okay. U mhix xititi ta' barra minn hawn hija healthy eating. Kellek ċans li pereżempju dawn is-siġimat tgħid li xnieb wara eżempju ma tal-familja. Jew ħadd xi drink li hemm wara. Kelli l-ability. Ġifieri minkejja li tinżilt ħafna xaħa, naqas ħafna l-persentaġġ tax-xaħa, xorta tifix tuħad pjaċir. Xorta, għażilt x'niekol, ma attenta xorta. Kienet parti minn trik. Prosit ta' semmi aħna ġanajt prosit, mhux nisbidis, fisem it-tim kollu fisem kull li qed jarana. U bħala waħda mill-peress, kif konna tkellem da ħalli mill-lek, ħalli daqsxejn irġek illi da bażikament qed jindika illi inti mhux biss tagħmel il-transformation, però jnexxielek teċidi l-goals li għamilna fil-tim. U għal-daqstant, għad ippreżentalek dan iċ-ċeklu jizam. Daqxej kbir biex kun jista' jidher bil-kamera, insomma, għax fiċ-ċokol ma' Tajjeb, u Luisa kif konna l-ewwel tajna f'dak il-meeting. Illi inti mhux biss ħadma din il-bidla però aħna nemmnu anke bil-format ta' kif għandna tip ta' challenges. Illi għax inti ħadkun qed tikkonvinċi ħafna nies biex bħalek jibdew jagħmlu bidla. Illi iva mhux biss inti ġibt il-flustura, però inti qed taspira qed xi terma bil-Malti qed tispira li qed tużatajjeb jekk neskużawni lil ħaddieħor biex jagħmel dawn il-kambijiet. Allura, meta aħna bdejna nibda aħna ta' madwar ħajsa wkoll u nistgħu nagħmlu l-isġijiet. Allura kif qed il-flus li jirressejt il-transformation hawnhekk qegħdin nagħmlu. Grazzi lill-ġdid